Il-fiduċja fl-ekonomija ta' pajjiżna tidher ukoll fl-intrapriżi żgħar u medji f'Għawdex li qed ikomplu jinvestu u joħolqu x-xogħol. Dan jidher biċ-ċar fil-potenzjal li diġà jeżisti fil-Gżira Awċija u l-investiment fil-qafas tal-politika Eko Għawdex. Dan kollu kien il-bażi tad-diskussjoni tal-Kunsill Konsultattiv dwar Għawdex li laqqa flimkien l-stakeholders kollha fil-preżenza tal-Prim Ministru Lorenz Gonzi u l-Ministri Tonio Fenech, Giovanna De Bono u Jason Azzopardi. Il-Prim Ministru tkellem fuq l-importanza tar-riżors uman f'Għawdex u saħaq li l-politika tal-Gvern li jagħti l-għodda lis-sidien tan-negozju biex ikunu jistgħu jaħdmu u jwettqu fil-prattika l-idejat tagħhom. Il-Ministru Tonio Fenech tkellem ma' Net News dwar dawn l-iskemi u n-negozju f'Għawdex. Bl-iskema tal-Micro Invest l-għajnuna li tajna it-tax credit minn 40% għall-Awċin u lejn iħall 60%. Għaliex ridna nagħtu għajnuna akbar u tajjeb ngħid li 1600 impriża li benefikaw mill-iskema fl-aħħar sentejn, 400 minnhom kienu propju mill-Gżira Awċija. Tkellimna wkoll mal-Ministru għan-Negozji żgħar Jason Azzopardi li tkellem ukoll dwar l-iskema tal-Microcredit Guarantee. Kellek il-Microcredit tal-Bank of Valletta suċċessun, kellek it-tnejn li għaddew il-Microloan Guarantee fejn il-Gvern qed joħroġ għonqu qed juri l-ikbar ammont ta' fiduċja possibbli u jagħmel tajjeb sa 90% tas-self kif għamilna bil-Business First f'Jannar li għadda, kif ħanamlu f'Settembru u Ottubru li ġej naqsu l-burokrazija fil-liċenzjar u nżidulhom allura l-aċċessibilità għall kreditu biex joħolqu iktar xogħol. Permezz ta' dawn l-iskemi l-investituri f'Għawdex irnexxielhom jelbu uħud mid-diffikultajiet li sabu minħabba l-istoġġjonalità u żammew l-impjegati magħhom apparti li setgħu wkoll jinvestu lura fit-tkabbir tan-negozju tagħhom. Bihom aħna pereżempju nġiblek eżempju żgħir, irnexxielna kien restaurant seasonal Għawdex taf ix-xogħol huwa seasonal ħafna, allura rnexxielna nżommu restaurant għaddej is-sena kollha għax il-għajnuna li tawna għal ħaddiema li żammejna magħna matul is-sena kienu finanzjati parti mill-Gvern ċentrali, EU funds u parti mill-employer li konna aħna. F'Għawdex il-postijiet tax-xogħol komplew jiżdiedu biex illum huma akbar milli kienu fl-2007. Dan it-tkattir tax-xogħol huwa riżultat tal-politika tal-Gvern. Dwar dan l-impatt pożittiv tkellimna mal-Ministru għal Għawdex Giovanna De Bono. Jiena fiduċjuża illi l-Gvern flimkien mas-settur privat u anke mal-assoċjazzjonijiet bħal manna f'Għawdex, il-Gozo Business Chamber, Gozo Tourism Association u anke awtoritajiet Maltin flimkien inkomplu nagħmlu dak l-isforz kollettiv ħalli dak li ksibna fil-passat fejn ingawdu anke issa jimlina b'kuraġġ biex naħdmu ħalli l-qudiem noħolqu inċentivi oħrajn, policies oħrajn u anke tmexxija li tkompli tagħmel dik il-qabża fil-kwalità għall-ħajja tal-poplu ġewwa Għawdex. Ġiet diskussa wkoll il-problema tal-insularità f'Għawdex fejn il-Prim Ministru Lorenz Gonzi żvela kif l-istudji li għaddejjin bħalissa għall bini tal-mina bejn Malta u Għawdex huma inkoraġġanti u jekk dan ikun fattibbli, il-Gvern beħsiebu jinvesti.